Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Fil-programm tal-lum ħanibdew sensiela ma' film kitarista Mario Azzopardi magħruf bħala Is-Sufu. Miegħu wkoll għandna lil Willy Saliba ta' Brick Sorrows li ħan intervistaw ukoll u nisimgħu wkoll fid-daq tal-prejjem ta' Mario u ta' Willy wkoll għax għandu xi kompożizzjonijiet bil-Malti. Mela, Mario, Willy nagħtikom merħba. Kemm għandek żmien Mario? Jiena 51 issa. Sewa, fejn twelid? Mulet iż-żejtun, ħosni l-bulli li fil-ettem, raħal tisfel, ġolina, ċalija, bibtana ħafna baqgħu dawk. Omrubbi Bolmla, Sant'Aljena. Meta mor. Sanqot il-Birgu ġifieri. Mela dortom kollha. Meta tlaqt miż-żejtun? Kelli xi 7 snin. Sewa. Però bqajt nitla' ma' tfal minn Bolmla b'iskutas u karettuni fittex it-tfal li kont nilgħab magħhom bqajt nitla' kun ta' ħadd. Bqajt mela. Sewa. Issa, u din il-ħajra tal-kitarra, kif ġiet fajtek? Dak kelli missieri għalli ħfillu ilu 112 sena issa, kellu kitarra, ma tantx kien jafidu. X'kien jismu Mario? Karmien u Sufu. Sewa. Laqam ta' familja mela dan. Żgur mela, ta' mħalta xilku għas-Sufu kolleġu minnu kuġin ta' missieri la bulbuċċi u hekk. Sewa. U kellu kitarra. Sewa. U kien iduqna qarri, insomma, għot janni mommi. U jena. Mela ma kienet għannu kol. Mela kellek l-ambjent. Ma bejnietum. U iva. Tifhem. X'kien jisimgħu? Mhux kien jisimgħu, x'jisimgħu ma għadu Karmena. Sewa. Bolna sibuha tal-bajt għallum. Sewa. Ejja, meta kien wara xogħol kont noħod ċavetta toħti jien, nqabbel ma' tejbor tiegħu kont noħodielu, noqgħod indoqġi mill-iskola. Bekk ġifieri qatt il-ħajra kont nagħmel bħalu. Sewa. Imma mbagħad kien hemm ċensu sibuh ċensu t-totu minn Bolmla. X'kun jew? Xerri. Xerri, sewa. Għadu ħaj ġifieri. Kell kitarrista tajjeb ħafna u ħafna ħlewwa fideh. U kont intfajt ndoq naqra miegħu jien u tħarriġt miegħu ma' ċensu ġifieri bis-saħħa tiegħu li studajt. So, kemm kellek żmien meta bdejt miegħu? Da, qisu xi 10 snin ilu, 9 snin ilu. Ġifieri qed ngħidu kont tħalt l-40 sewwa allura. Żgur. Sewa. Imma ġifieri kitarra bdejta serji waħdi mallimna ħadd, tallimt waħdi ġifieri sulu. Sewa. Però mbagħad bada jgħallimhom li x'isimhom ċensu id-dorri, ma kont naf jisimhom. Meta tgħidli beda jgħalmek, jiġifieri l-ewwel bdejt takkumpanjah, ma nafx Eżatt. U mbagħad bdejt tidħol bħala prim? Żgur, mbagħad bdejt nitħarrax induq id-diski miegħu għax hu diski li tajdu ċensu. Imma ħanejdu kemm induq id-diski huwa ħarġek fil-kitarra. Eżatt, le bis-saħħa tiegħu ġifieri li tlajt induq prim jien kien ikkumpanja biss kont naf. Sewa. Allura il-prejjem, minn fej mill-kitaristi l-oħra tal-limtom, mill-li tisma, mill-li kienu jgħidulek, jinnaf. Le, jien diem kont tajjura li kitarra, ġifieri bil-blejra. Infatti l-ewwel qalba li tallimt, jien l-ewwel kors li tallimt, fi żmien il-Bambinu. Kien San Grigor, qed tifhem? U bdejt nara l-kitarristi da, bazzok ta' sonforina, taf li bil-kobrita tiegħu tikteb, għamilt il-kordi hekk. Penġejtom, rajtom jamlu l-elba, għamilt it-tikki, rajtom jamlu l-elba l-ħamt, mort id-dar u tallimt l-ewel kors kien is-sul. L-ewel li tallim dak. Tejta l-20 sena. Blejra, ġif blejra tima. Kemm ilu, 20-30 kemm? Mela, mux 20. Kelli naħseb jien xi 14 sena 15. Mela ilu, 30 skoluti. Mela. Sewa. U imbagħad, meta ħix l-ewwel darba biex jiddoq bħala prima mal-għannejja? Tiftakar? Ne, ma niftakarx, però ma ċensu bdejt induq. Sewa. Ma ċensu, għambad fajt miegħu, qed tifhem. U kont nikkumpanjah, għambad darba għalli doq xi ħaġa inti. Sewa. Bdejt nitħarreġ. Tefek hu spiex imbagħad. Eżatt. Sewa. Issa, Willy, inti, kemm għandek żmien illum? Ħana laqt 54. Sewa. U l-interess fil-kitarra, naf li missiera kiet li kemm il-darba li dilettant u ġveru. U kien janni jew kien doq biss? Le, missieri kien idoq. Kien idoq, sewa. U x'kien idoq? Missieri kien idoq akkumpanjament. Sewa. U kien idoq fil-banda. Sewa. Kien idoq il-platti u l-katuba. Sewa. Mamma missieri kellu ħanut tal-għana. Sewa. Fej, ħazzabba six. Xajra ta' ħazzabba. X'kien jismu Willy? Sejt. Il-noċ tan-noċ, il-ħanut tan-noċ. Sewa. Kienu jisibu ħant li ta' xajra n-noċ. Sewa.
U kien jiġi Karmlu Tappanna, Tiftakru inti? mela, kien jiġi Ndri l-Pupa, u jiena kont narom idoqqu, imma jiena kont inħobb id-diski. So, U kienu jagħmlu dejjem jannu għandna, kien ikun hemm Roger, Paolo Lannej u So. Ġetta, dejjem jiġifieri għamliet u dejjem jiġu jannu. allura l-ħanut kemm kien ilu miftuħ? Il-ħanuk kien ilu Missijek fetħu? dażgu, kellna tneħu jenet, kellna Ukoll. waħda tan-nannu hemmhekk ix-xajra, Eħe. u bat missieri fetaħ ħanut ieħor ix-xajra stess, jiġifieri dom xi 35 sena miftuħin. So, u tan-dannu ġifiri u koll? Tan-nannu mela, tan-nannu wkoll. Fl-istess żmien fin fetħu jew kella Le. Li mu l-qadim tan-nannu? U bat missieri ħa tan-nannu. sew. U bat missieri ħa ħanut ieħor. So, Ikbar, qed tifhem. U dan missieri kien joqgħod jikkumpanja, kien għad kelli xi 7 snin, jiġifieri. U kon delettan dejjem naqbad taqal kitarra jiena u kien għallimni xerba kumpanjament. U bat jiena bdejt id-doq naqra ma' Karmnu, kam tab? ma' Karmnu tab. U kien hemm ċertu wieħed ninu summina, jew ħdejna surmas, kien surmas tal-gazin tal-banda ta' Ħażabar. So, U kien għall nissieri għallu dak għallu tħalleħ jekk it-tifel, għallu ħjar narmuħ il-mużga flok il-kitarra titfuq il-gazin. Ej, mort indok il-gazin, mort fejn studja. tallimt il-mużika? Fej tallimt il-mużga. So. Oh, dom, tu, kont indok il-kurunetta, Taj. jiena nistudja, imma dejjem kelli grazza mal kitarra. Dejjem dil-kurunetta noqgħod nawġilha il-vals tagħha biex tistona. Eħe. Mbagħad kif itallimta mhix isertej il-gazin, mort għand it-siju Karm. Tiju tijak. It-siju tiegħi jidoqħu missieri. So, U dak kien jgħallem Ħażabar. Kien għallem ħafna ġifieri. kien jgħallem il-kitarra? Da żgur. U beda ħarriġni huwa. So, U kelli t-sijiet ħutommi doqqu l-belt ukoll. Jena? dejjem kitarra qed ngħidu. Jien dejjem kitarra. So. Dejjem nistudja l-kitarra. U kont armajt group. Ukoll. Kien jismu The Starlights. Sanna ħabba l-grupp. Ħalli xwa tal-lura. Illum inti li taf il-mużika, tiftakar dana semmejt li t-tap inti kamlu Cardona. Dak ħafna jgħidu, jina nżaqsi biex ninkonferma miegħek kif jew le. Ħafna jgħidu li dan kien jaqbad id-diski li jisma' u jħallathom, veru dan. Tiftakar? Jħallat il-melodiji tagħhom. U minn hemm inħolqu l-prejja Maltin, veru li jgħidu dan. Kemm il-darba smajta di? Ġilli smajtu, ġifiri, ġilli smajtu id-doq diski. Darba niftakal, kien qed idoq il-wheels jgħidula, u ħatta minn għandu. Kien fiha nieqes, ġifiri għax huma diski mhux se jsibuhom kif għandhom ikunu, imma kuħħatta mbaqgħet nismaħħa jiena u kellu ħafna nieqes fiha. U bludi kien idoq, eh? U kamlu bludid, da żgur. So. Bludid. Il-prejjem, għatma għal minn fej, inti ġili kellim taħseb? Ejja, niftakra. Allura għatma jitkellem imnej. Il-prejjem, għatma jew kella vinta għomxu. Għajdina mistoqsija importanti. Jien naħseb li hu kien jinventom il-prejjem tiegħu. Bħal meta kien jiġi ta' ċoq għandna. Tiegħu id-daq tiegħu, u bħal indri l-pupa tiegħu. Fimtek. So, mela bata tinna formajt l-ewwel grupp, meta kien dat, kemm kellek żmien? Kelli xi 14. Ma kon żgħir. Da żgur. X'kien jismu The għettinna? Starlights. So, u min kontu? Konna jiena għaddi ftakar missieri xtara batterija drums il-kuġin. Missiru ma rridx ixtrilu, ixtrilu xi 25 pounds. U kelli uħab il-kitarra minn Ħażabar. Konna ġiex kitarra u drums, ġifi konna għadda nibdew. U kont. X'kontu daqq dak iż-żmien? Diski u Napolitani u dal-affarijiet. U kienu ħarġu Shadows, konna ġifieri tal-mod diski ta' Shadows. U taru ma' grupp ieħor, The Hellions. U dejjem l-istess nies? Le, u kelli grupp ieħor konna jiena u Tony Gawċi ta' Zurri u t-nej oħra bil-Zurri, ċali u Lewis, tifhimni. U kont laqtom u mort ma' Sfiru Barbara. Jien. Xi grupp kellkom mbagħad? U konna organ, Sfiru Barbara, jiena bil-kitarra u drums biss. U ġili rama berba, u għakka bħamsa skont ġifiri fej kun armat, tifhimni ħajduq. U kien ċempilli Samigalja u mux ma Samigalja, kont għamil Sebastija Dragonara, miegħu. U meta speċjalna mid-Dragonara Hotel, il-Sheraton Hotel, meta Dragonara kien għalli sejr il-Fenicia, u ġifiri jina ma morx, għax qed nallem il-ħuti, u ħriġna bil-grupp di Black Soros. Inti uħutek? Ija. Meta beda l-ewwel darba? Issa naħseb ħanal xi 27 sena. Ġej għadkom flimkien? Għadna flimkien. U l-diska tiegħek hawn, il-Blugotto dika kif twilet allura? Dik kont fuq it-television jien.
Għalli għafellu kien hemm Mario Axxone. So. U kien għalli Will għalli mill-li biċċa l-intervall. Għatlu kiex nambat namillak, għalli mill-li naqrek isa tal-għana. Għabbat il-ħut għetlu jamlu sollek tal-għana. Għabbat nandoqqu, ħarġet din naqra melodija. ħarġet wahida. ħarġet Tablaħsib. Tablaħsib. U bakk iġġeb il-demato tal-belt. Għalli Will, għalli dik għalli titnerġu rekordjaw għal-għamlu għadiska, għatlu rekordjaw għatlu ħuda minn jemjena, kifini. Imma għal-diska ridna nerġaw nirrekordjaw. Għakont il-rekordjajnija. Niftakar kont l-ekserso l-indoq, ma tamilta. Ftima sena. Kont tamil xieġi l-sejt, għanditna joħra diski u koll. Ma l-oħra bil-kanta, kifini. U nishtiq nsemmi l-ċelsu koll, ċelsu Toto. ċelsu xerri. Għaddak ħabib ħafna ta' missieri kien. Ħawadu ġifiri għax missieri issa ba joħroġ, u ċelsu ba joħroġ. U kien jiġi doq ħafna ma' missieri. Dak l-ena tijaw doq ma' missieri. Għandu klassi għalih ċelsu ħlewa fideħ. Stil Amerikan. Dak missieri kien jikkumpanjaħ biswaba, taċ kien juħob kien jiġi għanna. Il-ħanute jinqaflu fil-kamra u jdoqqu. Jikot noqot wara l-bank jibbiħu sejrek ġofija. Nismaħħom jdoqqu. Għax ma konx maħħom. U kien ġifiri aħna minn dejjem ġifiri, il-familja kollha ndoqqu aħna, għax għandek kuġini jien. Għand il-kuġini għandhom grupp. Ġifiri issa naħseb ma domx doqqu kienu dijatlam. Għatifem. Dak li salvu tal-belt iduq miegħu ukoll is-sur Mast. Salvu hemm. Sawa. Tix ma biġi xollu qabel nisimgħu l-Marju doqinna, nisimgħu xi waħda d-diska tiegħek id-Bulgotto. Għax jiena fl-aħħar mill-ħar kif qed inti stess. Għandha influwenza qawwija mid-daq tal-għana u l-prejjem. Jibqa' nisimgħu mela.
Mela, Maggie kienet il-Blue Grotto kompożizzjoni ta' Willy Saliba li qiegħed magħna jakkompanja il-Mario Azzopardi is-Sufu. Issa Mario ħidu inna sensiela ta' prejjem u ħanibdew illum bil-prejjem tal-fa.
kienu prejjem tal-fa. Issa ħanisimgħu il-prejjem fuq il-minore.
kienu prejjem fuq il-minore. Issa ħanisimgħu xi prejjem fuq il-la.
Mela, dawk kienu prejjem oħra tal-law. Issa se nagħlqu il-programm tagħna billi Mario Azzopardi Sufu u akkompanjat minn Willy Saliba ta' Black Sorrows se jduqulna l-prejjem fuq id-do.
Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.